Ġdin il-Kunsill Lokali fix-Xewkija se jkun l-ewwel wieħed ekoloġiku u carbon neutral f'għawdex b'teknoloġiji innovattivi ta' enerġija rinnovabbli bħal Wintri u Kinetic Flooring fost oħrajn. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli, il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri, is-Sindku tax-Xewkija Hubert Saliba u l-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul żaru l-post fejn se jsir il-proġett u taw spjegazzjoni dettaljata tiegħu u l-progress li se jwassal għal ħolqien tiegħu. Il-pjan il-ġodda li diġà ġew proposti lill-Awtorità tal-Ippjanar jipproponu li dan il-ġnien jiġi riġenerat bl-aktar mod sabiħ għal kull min ikun jixtieq imur għatta ftit mill-ħin liberu tiegħu u bekk se jinkludu spazji waħdar effiċjenti u autosuffiċjenti, siġar u arbuxelli ġodda, daw li jaħdem permezz ta' sistemi solari, ġibjuni għat-tisqija b'sistemi li jnaqsu l-ħela tal-ilma, USB charging stations u diversità ta' bankijiet. Żviluppi oħrajn li se jintroduċu l-Project Green u l-Kunsill Lokali huma sistemi ta' enerġija rinnovabbli inkluża Wintri li tiġġenera l-elettriku permezz ta' turbini ta' riħżar u Kinetic Flooring, tamir ieħor innovattiv li jitwaħħal mal-art biex jiġġenera l-elettriku kull meta persuna tgħaddi minn fuqu bil-mixi. Il-Ministru Dalli spjegat kif is-sena li għaddiet sar il-ftuħ tal-ewwel ġnien carbon neutral f'Malta fil-Kalkara li ntlaqa tajjeb ħafna u bekk l-entitajiet tal-Ministeru qed jistinkaw biex isiru aktar spazji miftuħa sostenibbli simili. Qegħdin naraw li jkun ġnien li minnhom fih ikun jagħti jipproduċi u jikkonsma l-enerġija kif ukoll jieħu ħsieb l-irrigazzjoni ta' ġnien innifsu. Biex b'dak il-mod ikollna ġnien din id-darba f'Għawdex li ma jkunx qed joħloq tniġġis u jkun qiegħed ukoll effiċjenti sew fl-użu tal-ilma u anke fl-użu tal-enerġija. Il-Ministru Camilleri min-naħa tiegħu qal ukoll li jinsab ferm eċċitat biex jara l-ewwel ġnien ekoloġiku jinfetaħ fil-Gżira Wċija. Daqstant nħarsu l-qoddim sabiex dan l-ewwel proġett ta' din ix-xorta jkun qiegħed jiġi komplut u jkun ukoll qiegħed jagħmel l-aqwa użu minn enerġija alternattiva sabiex fl-aħħar mill-aħħar jagħti l-aqwa riżultati wkoll għall-pubbliku mod partikolari wkoll in-nisa taż-żona. U komplajiet ukoll li dak imwiet għal aktar spazji miftuħa u spazji ħodor lin-nies qed jitwetta anke f'Għawdex mhux biss b'dan il-proġett il-ġdid imma oħrajn bħal Learning Garden li għadu kif ġie inawgurat f'Għajn Sielem u l-proġett ta' Victoria Park li bħalissa għaddej proċess ta' konsultazzjoni dwaru.